F'Jannar tal-2018 kienet ħarġet l-aħbar li jeżisti Memorandum of Understanding li kien iffirmat mal-Vitals qabel biss ingħataw il-kuntratt tal-isptarijiet MOU li baqa' misteru għal sentejn sħaħ. Dan il-ftehim inizjali kien ġie ffirmat mill-eks Ministru Chris Cardona fl-10 ta' Ottubru tal-2014 u 5 xhur wara ħarġet it-talba formali mill-Gvern l-RFP għal min kien interessat jidħol għal dan id-deal. Oħroġ il-għaġeb kienu Vitals li ntażlu, tant li l-qorti snin wara iddikjarati li dan kollu sar b'kollużjoni konfoffa. Interessanti l-fatt li malli Roberta Bella daħal f'Kastilja skoprejna li dan l-MOU kien sparixxa biex imbagħad instab ftit tal-jiem wara. Dak id-dokument ġie mmoddi l-Awditur Ġenerali, ejja nħallu lill-Awditur Ġenerali. Ippermettili, ejja inħallu, ejja għamela lill-Awditur Ġenerali dik id-domanda, ejja nħallu lill-Awditur Ġenerali, ejja nħallu lill-Awditur Ġenerali jagħmel xogħlu. Nirringrazzjak. Id-dokument jinsab għand l-Awditur Ġenerali. Il-ftehim inizjali mal-Vitals kien iffirmat minn Chris Cardona ma' Mohammed Shaib u Shawkat Ali, kif ukoll Mark Poli u l-investitur Ashok Rateħalli. Bl-eks Ministru jgħid li l-iffirmar sar fl-uffiċċju ta' Joseph Muscat. Bl-istess ħin, fl-istess mod, illi l-isptar Fawdex jiġi modernizzat. Iva, ma ġiex modernizzat. Iva, fuq Karen Grek ma sarux l-affarijiet li kien hemm bżonn. Nerġa' ngħid, dan ma sarux 3 problemi. Hemm affarijiet li m'għamlux l-Amerikani, hemm affarijiet li m'għamilx il-Gvern Malti, hemm affarijiet li ma tħallewx isiru minn ċertu nies. Fil-qorti din il-ġimgħa Chris Cardona ddikjara li hu kien iffirma dan il-Memorandum of Understanding mal-Vitals sempliċiment għaliex qalulu jagħmel hekk minħabba li kien responsabbli mill-Malta Enterprise. Bl-eks Ministru jgħid li ra dan l-MOU darba biss meta ffirmah u sussegwentament meta saret l-investigazzjoni mill-Awditur Ġenerali. Quddiem il-Maġistrat Rachel Montebello, Chris Cardona kien ċar ħafna jien iffirmajt u daqshekk. Għalkemm wara s-seduta fuq il-medja soċjali spiċċa attakka lill-ġurnalisti għaliex skontu kwotaw ħażin bil-ġurnalisti stess kellhom igidbu din l-akkuża tal-eks Ministru. Intant il-Partit Nazzjonalista għadu għaddej b'kawża fil-qorti sabiex jiġu rkuprati l-400 miljun euro illi nsterqu minn dan id-dil fraudolenti.